Il-qorti preseduta mill-imħallef John Vella Kuxkieri laqgħet it-talba ta' sidien ta' proprjetà u ordnat li tillikwida il-kumpensu d-danni tagħhom li ammontaw għal 50,133 euro. Din id-deċiżjoni ttieħdet mill-primawla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha fil-każ kumpless ta' diversi sidien ta' fond fil-Ħamrun kontra l-Avukat tal-Istat u l-inkwilina li għadha tħallas il-kera. Fil-kawża ħareġ illi preżentament il-fond fi triq Nazzarenu l-Ħamrun jinsab okkupat b'titolu ta' kera u li r-rikorrenti ilhom jirċievu l-kera mingħand Ingrid Gallia minn meta huma wirtu u li r-rikorrenti ilhom jirċievu l-kera ta' 210 euro fis-sena li ma postet jintuża bħala residenza bi preġudizzju serju għas-sidien. Is-sidien qalu li l-prezz tal-kera msemmi ma jirriflettix il-valur tal-fond fis-suq illum billi dan il-fond fis-suq ħieles jista' jġib kera ferm aħjar. Is-sidien qalu wkoll li dispożizzjoni tal-liġi dwar il-kera u l-protezzjoni tal-inkwilini kisru drittijiet tagħhom u waslu għal telf ta' profitti u opportunitajiet kummerċjali. L-Avukat tal-Istat min-naħa tiegħu oppona talbiet u argumenta li l-liġijiet attwali dwar il-kera jipproteġu l-inkwilini u li ma kien hemm ebda ksur ta' drittijiet fundamentali. Il-qorti iżda laqgħet it-talba tas-sidien u ordnat li l-Avukat tal-Istat iħallas l-istess kumpens imsemmi b'limax legali mid-data tad-deċiżjoni sad-data tal-pagament. Fil-qorti tal-Maġistrat Francesco Brincat, residenti l-Marsa ma nstabx ħati ta' akkużi relatati ma' inċident ta' traffiku li seħħ fit-28 Ottubru tal-2024 fi triq Iżwarid il-Marsa. Brincat kien akkużat li ma waqafx wara l-inċident, ma tax l-identità tiegħu u d-dettalji tal-vettura kif mitlub mill-liġi u li b'nuqqas taħsib jew traskuraġni offenda xi ftit lil Marija Teresa Paċ. L-qorti sabet li ma ġiet preżentata l-ebda prova diretti bħal filmati CCTV jew xieda li jsostnu l-allegazzjonijiet. Fid-dawn ta' dan kollu l-Maġistrat Jana Mikallef Safrax iddeċidiet li Francesco Brincat mhux ħati tal-akkużi kollha u liberatu minn kull ħtija. Mara ta' 60 sena residenti n-Naxxar ġiet illiberata minn qatt ta' reati konnessi ma' traffiku fosthom ta' sewqan perikolusu taħt l-influenza tax-xorb. Dan minħabba prosekuzzjoni ma nexlix tipprova l-każ minkejja in-natura serja tal-akkużi. L-inċident seħħ fit-19 ta' Settembru tas-sena l-oħra fin-Naxxar stess. Il-qorti maġisterjali konkludiet li l-pulizija naqsu milli jipprovdu l-provi meħtieġa sabiex juru li lin minn kull dubju raġonevoli li kienet propju l-imputata Gunda Lawanier li kienet qiegħda issuq il-vettura involuta fl-inċident ta' traffiku. Dan il-każ li seta faċilment wassal għal pieni severi, potenzjalment anke ħabs effettiv spiċċa jirrifletti l-importanza fundamentali tal-prinċipju li l-ebda persuna ma tista' tiġi kundannata fin-nuqqas ta' prova soda. Fil-preżenza ta' dubju raġonevoli, l-qorti kienet obbligata tapplika l-prinċipju tal-indubio pro reo u għaldaqstant ħelset lill-imputata minn kull ħtija u kastik.